il-bidu fit-tmiem tiegħu. U għalkemm din is-sena kellna karnival ftit iktar twil mis-soltu wara l-GSTs minħabba l-maltemp, illum il-karriet qegħdin jagħmlu l-aħħar dawra tagħhom fil-pubbliku. Ġejna hawnhekk il-Gran Defile fil-Furjana biex naraw il-ħaddiema tant ħadmu għalihom tul is-sena kemm verament gawdew il-Karnival. Inħossuna sodisfatti ħafna. Nistgħu ngħidu li din kienet waħda mill-ħolm milli jiena u parteċipanti oħra dejjem kellna. Ma nistgħux nibqgħu konservattivi f'dal pajjiż. Importanti ħafna li jirbaħ is-sens komun. U din l-idea li l-Karnival din is-sena daħal anke fl-ewwel jumejn tar-Randan. Jidher li kien hemm ukoll idea ġenerali u bil-ġenerali bejn kulħadd. Il-poplu ġib is-saħħa ġewwa l-Furjana, il-bieraħ gawdejn ġew l-belt, parteċipanti kollha kuntenti li din seta' tissir. Nitolbu li fis-snin li ġejjin jekk jista' jkun terġa' ssir terġa' ssir. Inħossuna sodisfatti. It-tem daqsxejn baswan imma bis-saħħa tal-kumitat għena biex niċċelebraw dal-weekend ukoll. Sodisfatt. Dan il-Karnival kien wieħed iktar speċjali għal Ġan Grima u George Zammit li għall-ewwel darba niżlu karru minn Għawdex biex jieħdu sehem fl-isfilati tal-Karnival fit-toroq Maltin. Grima qalilna kif dan jagħtihom aktar fiduċja fil-kapaċitajiet artistiċi tagħhom. Huwa sodisfazzjon kbira għalina li l-ewwel darba bħala Għawċin irnexxinna ntellaw karru ġewwa Malta fil-Karnival tax-xitwax. Fil-Karnival preċedenti kienna tallajna karru żgħir fil-Karnival tas-sajf li jsir ġibba. Huwa sodisfazzjon enormi li tikom tasalaw u tlaħħa ma' livell ta' karrijiet ta' Malta. Għalkemm il-Gran Defile tal-ħadd kien l-aħħar opportunità tagħhom biex juru x-xogħol li jagħmlu matul is-sena, issa moħħ id-dilettanti tal-Karnival malar jibda jberren fuq xogħlijiet artistiċi ġodda li bihom jistgħu jagħtu l-kulur fit-toroq Maltin. Din id-darba fil-Karnival tas-sajf.